6 kandidati nisa tal-Partit Laburista ġew eletti bħala deputati parlamentari wara li għall-ewwel darba fl-istorja tħaddem il-mekkaniżmu għal aktar ugwaljanza bejn is-sessi fil-Parlament. Alicia Buġeja Sajd ġiet eletta mit-tielet distrett elettorali b'2122 vot minn kwota ta' 3852 vot. Cressida Gallia ġiet eletta mill-ewwel distrett elettorali b'1540 vot minn kwota ta' 3615 vot. Abigail Camilleri ġiet eletta mit-13 distrett elettorali b'1432 vot minn kwota ta' 4393 vot. Amanda Spiteri Grek ġiet eletta mir-raba' distrett elettorali b'857 vot minn kwota ta' 3752 vot. Naomi Kakija ġiet eletta mis-7 distrett elettorali b'763 vot minn kwota ta' 3927 vot. Davina Sammut Hili ġiet eletta mill-ewwel distrett elettorali b'465 vot minn kwota ta' 3615 vot. L-ismijiet ta' dawk eletti tħabbru mill-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar kif ġie fit-tmiemu il-proċess elettorali tal-elezzjoni ġenerali 2022. Dis-sistema hija illi tikkalkula kull f'dal-każ kandidata femminili illi kontestat l-elezzjoni. Tara l-ogħla count li kellha normalment ikun l-aħħar count illi dik il-kandidat kellha, dik il-figura, dik l-ammont ta' voti li kollha tiġi diviża bil-kwota ta' dak id-distrett u bekk toħloq inti forma ta' rank li kandidati kellhom l-aktar persentaġġ qawwi ta' voti f'kull distrett partikolari. Bekk il-grupp parlamentari Laburista ser ikun kompost minn 44 membru parlamentari li 13 minnhom huma nisa, 3 minnhom ġew eletti fl-ewwel round nhar is-27 ta' Marzu, 4 oħra fl-elezzjonijiet każwali nhar is-7 ta' April u 6 oħra permezz tal-mekkaniżmu nhar it-tlieta. Il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attart qalet li kieku ma kienx għal mekkaniżmu li introduġa Gvern Laburista kieku l-preżenza tan-nisa fil-Parlament kienet se tkun waħda minima ħafna. Biex għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna għandna verament parlament li huwa rappreżentattiv tas-soċjetà tagħna f'dak li rigwarda il-ġeneru differenti bejn in-nisa u l-irġiel. Jiena nħares il-qudiem ukoll biex dan ikun l-ewwel pass biex is-sistema tagħna tiġi xxokkjata b'mod pożittiv ħalli aktar il-qudiem fl-istorja ta' pajjiżna ma jkun hemmx bżonn dan il-mekkaniżmu u jibda jsir kollox b'mod naturali fejn ikollna rappreżentanza ekwa fil-Parlament Malti. Intant, il-Parlament ser ikollu 79 membru parlamentari, 44 għall-Partit Laburista u 35 għall-Partit Nazzjonalista. Minnhom 22 huma nisa fejn 13 il-mara huma fisem il-Partit Laburista u 9 fisem il-Partit Nazzjonalista. Il-maġġoranza tas-siġġijiet bejn iż-żewġ partiti tibqa' ta' 9 siġġijiet. Għall-Partit Nazzjonalista bil-mekkaniżmu ġew eletti Jenis Ketkuti, Paula Missud Bonnici, Julie Zara, Bernice Bonello, Claudette Buttigieg u Yves Borg Bonello.